Fl-aħħar sigħat kienu identifikati 42 każ ġdid ta' coronavirus, fl-istess żmien 94 persuna ma' meqjusa li fiequ. Il-Ministeru għas-Saħħa ħabbar ukoll li sfortunatament il-pandemija ħallit vittma oħra, raġel ta' 82 sena li kien rikoverat fl-Star Mater Dei u n-numru ta' vittmi issa jlaħħaq 395, 13 il-vittma f'temp ta' ġimgħa. B'dawn l-aħħar ċifri n-numru ta' każi attivi kompla jonqos aktar u issa huwa dak ta' 687 persuna. B'kollox kien hemm 412 il-każ ġdid matul din il-ġimgħa li hu l-inqas numru ta' każi ġodda mill-aħħar ġimgħa ta' Settembru li għadda. Intant minkejja li n-numri ta' każi ġodda qed jonqsu ġmielhom minn meta ġew introdotti numru ta' miżuri ta' mitigazzjoni, matul il-jum tal-ħamis is-Supritendent ta' Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci appellat sabiex kulħadd jibqa' jżomm l-attenzjoni. Huwa importanti ħafna li kulħadd jibqa' jsegwi dan il-miżuri. Il-kbir għadu m'għaddiex, importanti li qatt għandna trasmissjoni fil-komunità tagħna. Sal-ħamis aktar minn 203,000 persuna ingħataw doża tal-vaċċin, b'55,897 ingħataw it-tilqima b'mod sħiħ bit-tieni doża tal-vaċċin.